Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:09 dejjem fuq One. Il-Partit Laburista qal llum għandna konferma ta' kap tal-Oppożizzjoni giddib, populist u għalhekk perikolus. Fi stqarrija ingħad li issa anke dwar suġġett bħal riforma fil-qrata droga, Bernard Grech niżel għal din it-triq firmat fuq il-medja soċjali li jaf li m'għandhomx missewwa. Il-Partit Laburista sejjaħ lil Bernard Grech giddib għax meta jgħid li hemm xi proposta l 500 pillola ecstasy ikunu għall-użu personali jaf li mhux vera. Intqal li min jitraffika id-droga se jibqa' meqjus bħala traffikant. Il-Partit Laburista sejjaħlu wkoll bħala populist għax konsultazzjoni pubblika li tmur lil hinn mill-gidba tiegħu qed juża biex ibeżza flok biex jikkontribwixxi b'mod matur fid-dibattitu. Sejjaħlu wkoll bħala perikolus għax meta min hu politikament iddisprat bħalu jispiċċa jikdeb u jkun populist, ikun qed ixerred biża' fis-soċjetà li m'għandix missewwa. Il-Partit Laburista temm jinnota din il-konsultazzjoni pubblika dwar ir-riforma fil-qrata droga u fi żmien li ġej se jkun qed janalizza l-white paper u jagħti wkoll ir-rispons tiegħu kif għamel fid-drabi oħrajn.